Jiena Rita Saliba, grazzi għall-inizjament ħadsem dan il-laboratorju ta' traduzzjoni. Fisser ħafna lija għax kienet esperjenza sabiħa ħafna għax samna anka esperjenzi kulturali bejnietna, għedna ħafna xulxin. Is-sintonija kienet perfetta nista' ngħid. Jiena nikteb proza u sibt ħafna jnuna wkoll biex nitraduċi biċċiet ta' poeżiji ta' awturi oħra. Il-proza tiegħi ġiet tradotta wkoll u tal-limt nista' ngħid li minn hawnhekk indunajt kemm għad baqa' nitgħallem, kemm qed nieħu gost nitgħallem. Esperjenza vera sabiħa, mhux se il-post naħseb intlaqa sew mill-udjenza huwa post sabiħ, manka l-awturi barranin kienu meraviljati bil-ġmiel tal-ġebla, bil-ġmiel tal-post. Naħseb li qbilna ħafna l-awturi Maltin u l-awturi barranin ukoll. Kien hemm affarijiet inkomuni, il-ħsibijiet, il-sos tal-poeżija, fissirna affarijiet oħrajn, esperjenzi ta' tfulija li daħlu forsi bejn il-linji tal-proza. Naħseb se tkun esperjenza li stoħodna anke barra minn xtudja kitbiet se jiġu tradotti saru parti mill-kultura tagħna u mill-letteratura tagħna il-barra minn xtudja.